Is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika l-Professur Charmaine Gauci ikkonfermat li fl-aħħar sigħat kien hawn 9 każijiet oħra li riżultaw fil-pożittiv għall-coronavirus f'pajjiżna. 6 minnhom huma importati minn barra l-pajjiż, iżda l-ewwel darba hemm 3 każijiet bit-Trażmissjoni Lokali. Saħqet li l-persuni kollha infettati bil-coronavirus huma fi stat tajjeb ta' saħħa. Għall-ewwel darba għandna 3 każijiet li hawnhekk rajna li kien hemm trażmissjoni lokali fejn 2 minn dawn kienlhom kuntatt ma' persuni li diġà konna nafu bihom u persuna oħra kellu kuntatt ma' persuna li diġà nafu bih ukoll. L-ewwel każ mis-6 importati huwa dak ta' Maltija ta' 56 sena li kienet l-Ingilterra bejn il-5 u 13 ta' Marzu. Fil-15 tax-xahar kellha sintomi ta' deni, sola u ġieħ ta' ras. Il-mara ma taħdimx u tgħix ma' żewġha. Ir-raġel m'għandux sintomi u qiegħed fi kwarantina. It-tieni każ huwa Malti 34 sena li kien l-btala fi Spanja bejn is-6 u d-9 ta' Marzu ma' persuna oħra li riżultat fil-pożittiv fl-aħħar jiem. Huwa kellu sintomi ta' sola u deni fl-14 ta' Marzu. Ir-raġel jaħdem f'kumpanija privata u mara x-xogħol, għaldaqstant qed jiġu identifikati nies li setgħu kellhom kuntatt miegħu. Każ ieħor huwa żagħżugħ Spanjol ta' 15-il sena li l-ħadd kien sejjer lura pajjiżu ma' 3 studenti oħra. Meta kien fl-ajruport beda jħossu ma jiflaħx u ġie iżolat fil-klinika tal-Mittjar Malti. Saru testijiet fuq l-4 studenti u wieħed minnhom irriżulta fil-pożittiv u qed jinżamm f'iżolament filwaqt li 3 studenti l-oħra qed jinżammu kwarantina. Persuna oħra infettata hija Taljana ta' 49 sena li tgħix Malta. Għalkemm ma sifritx, żewġha kien Ruma u l-Montenegro bejn l-4 u l-5 ta' Marzu. Hija żviluppat sintomi ta' deni u ġieħ ta' ras fit-13 ta' Marzu. L-awtoritajiet tas-saħħa qed jaħsbu li l-mara setet ittieħdet minn sintomi ħfief li kellu żewġha li ma kienx mara x-xogħol meta wasal lura mis-safar. Każ ieħor huwa Angliż ta' 32 sena li jgħix Malta u ġie mill-Ingilterra fit-13 ta' Marzu. Is-sintomi ħarġulu l-għada. Ir-raġel kien qiegħed fi kwarantina volontarja u martu wkoll qed tinżamm kwarantina. L-awtoritajiet tas-saħħa dejjin b'eżerċizzju ta' identifikazzjoni tan-nies li kienu miegħu fuq l-istess titjira. Is-sitt każ importat minn barra l-pajjiż huwa Malti ta' 19-il sena li kien l-Irlanda bejn il-5 u l-10 ta' Marzu ma' grupp li wieħed minnhom diġà riżulta pożittiv għall-coronavirus fl-aħħar jiem. Huwa student universitarju imma ma marx l-università għalkemm mar ix-xogħol u qed isir eżerċizzju biex jiġu identifikati dawk li setgħu kellhom kuntatt miegħu. It-3 każijiet li ħadu l-virus bit-trażmissjoni lokali jaħdmu fil-qasam tas-saħħa. 2 minnhom ir-raġel ta' 36 sena u tfajla ta' 23 sena kellhom kuntatt ma' tfajla li taħdem fil-qasam tas-saħħa u li riżultat fil-pożittiv għall-virus fil-ġranet li għaddew. Il-persuna l-oħra seta' ġiet infettata b'dan il-kuntatt ukoll jew għax tgħix ma' Taljan li kien imsiefer. Il-team tal-Infection Control ta' Mater Dei bħalissa għaddej bl-assessment biex naraw x'kienu r-roundabouts ta' din il-healthcare worker waqt li kellha sintomi, però n-nies il-healthcare workers li jaħdmu magħha mill-ewwel kif sirna nafu bil-każ mill-ewwel eskludejnihom mix-xogħol bħala mezz ta' prewkazzjoni. Il-total ta' każijiet ta' persuni li riżultaw pożittiv għall-coronavirus f'pajjiżna laħħa 30. Istat ta' saħħa tagħhom huwa tajjeb ħafna, infatti minn dawn kollha 30 diġà kellna 2 li fiequ u aħna għaddejjem bil-proċess biex dawk kollha l-oħrajn inkomplu nagħmluhom it-testijiet wara li ma jibqgħux bid-deni ħalli jekk ukoll inkun nistgħu nikkonfermaw dawk li jkunu fiequ wkoll matul il-ħin. Intant, waħda mill-persuni infettanti bil-COVID-19 hija Gawċija li taħdem Malta. Fi stqarrija l-Ministeru għal-Għawdex qal li din il-pazjenta ttieħdet l-isptar f'Malta b'ambulanza permezz ta' vjaġġ apposta tal-Go Channel. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.